Il-ħidma kontra s-sajd illegali fil-Baħar Malti u fil-Mediterran soktat matul dan l-istaġun b'koordinazzjoni bejn id-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura, il-Forzi Armati ta' Malta u l-Aġenzija Ewropea għall kontroll tas-Sajd l-EFKA. Dawn l-isforzi li ilhom għaddejjin għal diversi snin jinkludu spezzjonijiet f'żoni magħrufa l-attivitajiet mhux awtorizzati fosthom fl-Istrett ta' Sqalija. Wieħed mill-bastimenti tal-EFKA daħal Malta f'Ġunju li għadda u bħalissa qiegħed jagħmel spezzjonijiet viċin Sqalija. Dan wara li ġew irrappurtati każijiet ta' sajd tal-lampuka qabel id-data uffiċjali tal-ftuħ tal-istaġun, stabbilita l-15 ta' Awwissu taħt regolamenti Ewropej u r-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ġenerali tas-Sajd għall-Mediterran. Id-data tal-ftuħ tal-istaġun ilha fuq l-aġenda tal-awtoritajiet Maltin illi qed jitolbu lill-istituzzjonijiet Ewropej sabiex jikkunsidraw tibdil minħabba l-bidla fil-klima. Intqal li t-temperaturi jogħla tal-baħar fil-Mediterran qed jaffettwaw il-perjodu meta l-lampuka tgħaddi qrib il-kosta u dan ikollu impatt dirett fuq il-qabdiet. Fi-stqarrija ntqal li sena ilu fil-pixkerija daħlu inqas lampuki milli fi snin preċedenti. Għalhekk qed jitwettaq studju xjentifiku sabiex jiġu analizzati l-effetti tal-bidla fil-klima fuq is-sajd tal-lampuki sabiex il-proposti li jitresqu quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej ikunu bbażati fuq data u evidenza xjentifika. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo għal li l-Gvern mhux biss impenjati li jiddefendi s-sajda Maltin u Għawċin, iżda wkoll jħares lejn is-sostenibilità u l-ġejjieni tas-sajd fil-pajjiż. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd enfasizzat l-impenn kontinwu li għandu l-pajjiż sabiex jissalvagwardja l-interessi tas-sajda Maltin fil-waqt illi jippromuovi s-sostenibilità. Il-Ministeru ħeġġeġ ukoll il-kooperazzjoni tas-sajjieda u l-għaqdiet relatati sabiex f'każ li jiltaqgħu ma' sajd illegali jew jiġu affaċċjati b'abbużi minn sajjieda barranin fuq iċ-ċimi tagħhom, jipprovdu lid-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura bid-dettalji. Qal ukoll li dan kollu qed isir b'konformità ma' regolament approvat fil-Parlament Ewropew immexxi mill-Membru Parlamentari Ewropew Thomas Bajada kontra is-sajd illegali minn pajjiżi terzi, regolamenti li qalu iġorru pieni serji sabiex jiskoraġixxu l-ksur tal-liġi.